L-investiment fil-qasam ta' teknoloġija tal-informatika huwa msemmi fir-rapport dwar Malta minn Standard & Poor's. Jaraw dan bħala aspett pożittiv ta' diversifikazzjoni fl-ekonomija Maltija. Meta kienet jikkummenta fuq is-suġġett is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera, innota kif investiment ġodda bħal dak tal-Huawei se jwaslu biex aġenziji ta' klassifikazzjoni ta' kreditu jkomplu jtejbu r-rapporti tagħhom dwar Malta. Herrera spjega kif kollox kienu madwar 200 il-kumpaniji internazzjonali f'dan il-qasam li rikonoxxew il-potenzjal ta' Malta. Herrera esprima wkoll is-sodisfazzjon għal mod kif aktar intrapriżi żgħar u medji qed ifittxu li jbijaw online filwaqt li aktar ċittadini qed jużaw is-servizzi elettroniċi tal-Gvern. Il-Gvern ħa ħafna inizjattivi f'dan is-settur, pereżempju għall-ewwel dħalt dan is-suġġett kien hemm paniku li mhux qed isir beħ biżejjed online, ma kienux qed jużaw li government biżejjed, ma kienx qed ikun hemm studenti biżejjed illi qed jitlu għal dan is-suġġett. Ħadna l-miżuri li kien hemm bżonn u bdejna allura nirranġaw dawn is-setturi qed nagħtu r-riżultati. M'hemmx dubju l-ekonomija b'saħħitha fi żminijiet tal-lum għandha bżonn strateġija diġitali b'saħħitha. Iċ-Chairman tal-Mita Tony Sultana spjega kif pajjiżna għandu din it-tip ta' strateġija u ċerti miri diġà bdew jintlaħqu. Di fija madwar 71 inizjattiva li 58 minnhom diġà qiegħda jiġu implementati. Fija hemm investiment kemm naħa tal-Gvern, kemm naħa ċittadini u anke l-private sector. Minnaħa l-aspett tal-Mita, pereżempju, qiegħda taħdem ħafna ma' settur privat, qiegħda tawtsorsja ħafna flus, bejħet u joħor madwar 5 miljuni fis-sena ta' xogħol lill-privat, lis-settur privat. Qegħdin nagħmlu wkoll qed nibdlu l-infrastruttura tal-Gvern.